B'investimenta 4 miljun euro l-ġnien storiku tal-mal fil-Furjana li mullura sa' żmien il-Kavalleri sallu xogħol estensiv kbir. Fil-fatt, waqt iċ-ċerimonja tal-inawgurazzjoni li saret il-ġimgħa fil-għaxija, tħabbar li fost il-ħidma li saret iż-żewġ wiebi ta' taħt il-ġnien ġew miksija u restawrati sar pavimentar ġdid ta' 7,500 metru kwadru li jkopri l-ġnien kollu u l-bankini mad-dawra tiegħu sarilhom pavimentar ġdil b'tul ta' madwar 2000 metru kwadru. Barra dan sar restawru koll fuq il-monumenti iċ-ċentu l-ħadid ta' mad-dawra tal-ġnien. Sar bini mill-ġdid ukoll tal-funtana ewlenija u anki tal-iskultura tagħha. Għal-aktar sigurtà tuħallet sistema ġdida ta' kameras u ġin stallat daw ġdid intern fil-ġnien kollu. Saret ukoll sistema ġdida għal tisqija aħjar tas-siġar u issa sar iktar faċli wieħed jaqbad mal-internet minħabba li ġie installat il-Wi-Fi fil-ġnien tal-mal kollu. Dwar aktar xogħlijiet li saru tkellimna mal-perit tal-proġett Mario Bonello. Dan huwa ġnien li jintuża ħafna kemm il-pubbliku li jiġi f'dawn iż-żoni kif ukoll min-nies tal-lokal. U issa kien hemm bżonn li jinqala għaliex kien għadda ħafna żmien minn dul aħħar li tranġa mill-qiegħ. Bażikament għaddejna servizzi ġodda li qed iservu anke biex nixalu dan il-ġnien għax kien hemm diffikultajiet biex jintuża għaliex kien pjuttost mudlam. Għamilna paviment ġdid kollu bil-ġebel tal-Qawwi li ġibnih minn Għawdex. U ukoll ftaħni anke billi baxxejna ftit il-perimeter ta' dan il-ġnien biex ukoll jitgawda anke minn barra minn kun għaddej miż-żona ta' barra. Fil-waqt li ringrazzja lill-Korporazzjoni għar-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir li kienet responsabbli minn dan il-proġett, is-Sindku Furjanis Vince Borch qal li bħala kunsill jinsab kbur li l-mal issa jista' jitgawda minn kulħadd. Kompla biex qal li l-Furjaniżi huma kburin ferm b'dan il-ġnien u tenna l-importanza li dejjem jinżamm fl-istat li xraqlu. Il-kap eżekuttiv tal-GHRC, Gino Cauchi, qal li bħala entità qed iħarsu l-quddiem biex ikomplu jżidu proġetti oħrajn f'diversi lokalitajiet, proġetti li qed jitwettqu b'konformità mal-linji tal-Gvern dik li jżid u jagħti lura fl-istat li jixraq żoni pubbliċi lil pubbliku. Il-Ministru Aron Farrugia spjega wkoll li x-xogħol kollu fil-mal sar wara konsultazzjoni mal-Kunsill Lokali u l-Furjaniżi li għalihom dan il-ġnien huwa ikona tal-lokalità. U għatenna li issa il-mal se jkun jista' jitgawda aħjar minn kulħadd u fil-ġranet li ġejjin se jgħaddi taħt il-ħarsien ta' Ambjent Malta. Ix-xogħol li sar fuq dan il-ġnien imiss mal 4 miljun euro f'investiment, proġett ħolqa minn diversi proġetti oħrajn. Illi jmissu miegħu fil-verità għandek Pjazza Tritoni, għandek il-Biskuttin, għandek Ġnien l-Aparelli, illi flimkien jagħmlu medda kbira ta' post fejn il-familji l-Furjaniżi t-turisti li jżuru jistgħu jimxu b'mod rilassat, jistgħu jimxu b'mod siguru u jekk allura jgawdu dawn iż-żoni pedonali li għandna.